Il-ġimgħa fil-għaxija tlaqqa Kunsill Ġenerali ieħor tal-Partit Nazzjonalista fl-eqqel tal-kriżi u l-inkwiet intern fil-Partit tal-Pjetà. Il-membri tal-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista qed jiġu mitluba jażlu jekk it-tesserati jivvutaw vot ta' konferma tal-kap Adrian Delija jew issir xtellieqa oħra għal kap tal-partit. Iż-żewġ fazzjonijiet jiġifieri dik ta' Delija u ta' Simon Busuttil imbuttaw għażliet differenti fost il-kunsilliera. Fil-Kunsill Ġenerali tkellem il-kap Adrian Delija li fetaħ attakk fuq id-deputati li sfiduċjaw u pruvaw ineħħuh minn kap tal-Oppożizzjoni. Hemm grupp ta' membri parlamentari illi pruvaw ineħħuna minn kap tal-Oppożizzjoni u ma waslux tramite tal-Kostituzzjoni u issa għażlu triq tal-istatut tal-partit. Għax ma waslux. Semma reżistenza li sab u b'referenza għal fazzjoni ta' Busuttil għal ivvintaw dwaru. Qatt ma immaġinajt l-isforz ġenwin biex il-Partit Nazzjonalista jmur lura għand in-nies kien se jsib daqstant reżistenza. Il-metodi tal-passat għandhom ħabta jirreżistu il-ġdid. Ivvintaw minn żniedhom. Dwar is-sondaġġi dwaru l-Partit Nazzjonalista Delija appella biex fil-partit kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Surveys trid taħdem għalihom bl-għaqda bid-determinazzjoni billi niġbdu ħabel wieħed. Intant qabel tkellem il-kap il-President tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista għamel indirizz li fih spara l-kanuni lejn it-tmexxija ta' Delija. Irridu nkunu partit bit-tmexxija kredibbli, bit-tmexxija rilevanti. Etajna qalbna mit-tmexxija preżenti kif qiegħda llum. Fl-isfond tal-kampanja tal-MZPN biex Delija jitneħħa minn kap u li sussegwentement il-Partit Nazzjonalista kien saħaq li se jittieħdu passi disciplinarji fil-konfront ta' membri tal-MZPN, Grek qal li żgħażagħ tal-fera tal-fazzjoni ta' Busuttil spiċċjaw taħt teddida. Għażilna triq diffiċli li waslitna għal teddida min naħa ta' tmexxija illi jittieħdu passi disciplinarji kontra żgħażagħ tal-partit. Kif fil-fatt ser jiġri? Ser jieħu passi disciplinarji kontra żgħażagħ tiegħu stess. Intant il-kap nazzjonalista Adrian Delija ressaq protest ġudizzjarju fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi minħabba li dan allegatament xeret lajjiet mal-affamanti fil-konfront ta' Delija. Delija hawnhekk irrefera għal numru ta' messaġġi li rċivew terzi persuni minn Jason Azzopardi li fost l-oħrajn jgħidu li Delija ħa flus mant Jorgen Fenek biex David Casa ma jitlax fil-elezzjoni għal Parlament Ewropew. Fil-protest ġudizzjarju li fetaħ, Delija jistaqsi x'kienet ir-raġuni li jekku minnu li Jason Azzopardi kellu informazzjoni dwar dan f'Jannar li għadda, mużaħħiex dakinhar stess. Hawn allega wkoll li Azzopardi li tant jitkellem dwar is-salta tad-dritt ma jridx li l-votanti tal-Kunsill Ġenerali jivvotaw b'serenità u jitħallew jieħdu deċiżjoni importanti għal Partit Nazzjonalista mingħajr x'influwenza qarrieqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.